Il-Kunsill tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija approva unanimament it-tmexxija tal-MAM f'idejn l-ogħla uffiċjali tagħha b'Martin Balzan bħala President, John Tabone bħala Segretarju Ġenerali u Jeffrey Bonici bħala Viċi President. Din l-approvazzjoni saret permezz ta' vot ta' fiduċja. Il-Kunsill approva wkoll b'mod unanimu d-direttivi dwar it-tobba li jaħdmu fil-kura tas-saħħa primarja. Dan ifisser li issa ser jidħlu fis-seħħ l-azzjonijiet fiċ-ċentri tas-saħħa. It-tobba ilhom xhur sħaħ jinsistu mal-Gvern biex ma jibqax jippunta subaħ lejn il-professjonisti mediċi għaliex minkejja l-kollass fis-sistema tas-saħħa minħabba nuqqas ta' infrastruttura. It-tobba għadhom jagħtu l-100% tagħhom flimkien mal-infermieri u l-ħaddiema l-oħrajn kollha. Il-MAM ilha wkoll titkellem għal ħafna żmien dwar il-fatt li l-pazjenti jridu jistennew għal ħinijiet twal u li dan huwa inaċċettabbli speċjalment wara li l-Gvern rema 400 miljun u prattikament ma għamel ebda investiment fl-aħħar 12 sena. It-tobba stess qed jisħqu li s-sistema qed tikkollassa minħabba nuqqas ta' infrastruttura u l-Isptar Mater Dei jinsab f'emerġenza.